Kien ippubblikat it-tbassir tal-ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea. Anke jekk it-tbassir huwa ta' staġun ġdid, is-sħaba sabiħa ta' riżultati ekonomiċi pożittivi baqgħet għaddejja minn fuq pajjiżna. L-ekonomija Maltija tibqa' b'saħħitha jgħid it-tbassir li jinnota kif wara tkabbir ekonomiku li qabeż is-6% fl-2015 din is-sena Malta se tirreġistra tkabbir li jaqbeż l-4%. Dan fi żmien fejn fl-Unjoni Ewropea tkabbir ekonomiku huwa modest. It-tkabbir ekonomiku mistenni jibqa' robust fl-2017 fl-2018 ikompli ntqal fir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar Malta. B'hekk pajjiżna mistenni jkollu l-akbar tkabbir fil-potenzjal ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea għal 3 snin konsekuttivi. Fil-waqt li kienet u tibqa' b'saħħitha d-domanda domestika, ir-rapport jgħid hekk dwar l-impjiegi. Ir-rata tal-qatt mistennija tinżel iktar għaliex hija sostnuta minn ħolqien ta' impjiegi sostenibbli. It-tkabbir ekonomiku qed jirriżulta wkoll fi-dħul aħjar għall-familji. Skont il-Kummissjoni Ewropea din is-sena l-paga reali ser tkun tiebet b'1.9% jew kważi id-doppju tal-medja taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Noti pożittivi wkoll dwar id-deficit, fejn dan ir-rapport jikkonferma dak li ntqal fil-budget li jfisser li se jintlaħqu l-miri għal din is-sena u dawk għas-snin li ġejjin. Bid-deficit issa jinżel għal 0.7% tal-prodott domestiku gross. Riżultat ta' dan jinżel ukoll id-dejn. Intant il-Gvern laqa dan ir-rapport li ddiskrivih bħala wieħed eċċellenti u konferma tal-bidla fid-direzzjoni illi ġab.